Il-gvern wiet normalità, wiet ġenna. Ix-xeni tal-ġimgħa mill-Belt Valletta juru l-oppost. Shutters imniżlin, toroq vojta, ristoranti magħluqin, ħwienet bla nies, kważi baħ. U l-għada li l-gvern għalaq ħabta u sabta li ristoranti, il-Ministru responsabbli minnhom ma jridx jgħid għalfejn inalqu. F'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ u stess, il-Ministru Creighton Bartolo ma rridx jgħid kif ittieħdet din id-deċiżjoni minkejja li 24 siegħa qabel is-Supritendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci kienet għadha kemm stqarret li r-ristoranti huma sejf. Fil-fatt aħna għamilna numru ta' mistoqsijiet lil Bartolo fosthom min ħa din id-deċiżjoni. Grazzi tal-mistoqsijiet, kollha kemm huma mistoqsijiet validissimi illi m'għandix dubju wieħed isaqsi. Madankollu, dak id-deċiżjonijiet kollha li jittieħdu aħna dejjem nimxu mal-pariri li nagħtaw in-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Iżda minkejja dak li qal il-Ministru u baqa' ma jridx jippubblika l-evidenza xjentifika li fuqha qed jgħid li kienet ibbażata d-deċiżjoni. Insistejna mill-Ministru għal pubblikazzjoni ta' informazzjoni marbuta mal-eluq tar-ristoranti, iżda Bartolo baqa' ma weġibx. Għandkom studji li tistgħu tippubblikaw biex bħala evidenza ta' din id-deċiżjoni li tieħdet? Kollox jiġi ppubblikat f'ħinu u f'waqtu. Meta tulnek ma ġi pubblikat xejn. Tista' twedni li tista' tini kopja ta' dawn l-istudji? Kollox jiġi pubblikat f'ħin u f'waqt. Meta jkun il-ħin u l-waqt, nagħtu pubblikazzjoni. Iżjed mistoqsijiet jekk ġobkom? Tlabna wkoll il-Ministru għan numru jew perċentwali tal-każijiet li oriġinaw minn ristoranti. Anke hawn il-Ministru ma weġibx. Creighton Bartolo fi sforz biex jitaffi r-rabja tas-sidin ta' ristoranti sejjaħ din il-konferenza biex joffrilhom kumpens. Kumpens ta' 1,000 euro li jrid ipatti għall-eluq ta' dawn l-istabbilimenti għal tal-anqas 5 ġimgħat. Meta tkellimna anke mal-esperti fis-settur, rajna li s-somma ta' 1,000 euro hija waħda tajba anke meta wieħed iqis il-fatt illi dawn mhumiex qegħdin jagħlqu għal kollox imma xorta waħda ser jibqgħu iservu take away jew inkella online delivery. Mhux tal-istess fema Ruben Buttigieg, President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering. Ovvjament 1,000 euro fil-kuntest tal-ispejjeż kollha huma kif jgħidu l-Ingliżi a drop in the ocean. Ma' Net News Buttigieg qal li aktar minn kollox huma wkoll qed jistennew l-evidenza xjentifika li fuqha ġiet ibbażata d-deċiżjoni tal-eluq. Intant il-Ministru Bartolo lanqas ma kien kapaċi jagħti risposta dwar meta se jkun qed jagħti indikazzjoni ta' x'se jiġri wara 11 ta' April. Dwar it-turiżmu u meta dan mistenni jiġi lura għal xi tip ta' normalità, Bartolo indika li għad m'għandux pjanċar. Illi hekk kif jibdew jonqsu restrizzjonijiet anke minn pajjiżi oħrajn minn madwar id-dinja, allura aħna nkunu minn ta' qudiem net sabiex bekk nibdew nattiraw it-turisti lejn pajjiżna. Aktar kmieni kienet l-Assoċjazzjoni tal-Lukandira u Ristoranti Liberazzjoni għall-eluq tal-istabbilimenti qalet li l-miżuri ġodda ma jfissru xejn jekk ma jkunx hemm infurzar. Dan kif is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna kapaċi tkun aktar serja. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat waqt diskussjoni online organizzata mill-assoċjazzjoni qal li ristoranti se jkomplu jweġġaw b'din id-deċiżjoni. L-MHRA qalet li numru ta' operaturi qed ibassru li se jsofru minn sitwazzjoni fatali.